Kien żvelat kif wieħed mill-istrateġisti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista wkoll jitħallas permezz tal-iskema frodi minn fondi tal-Parlament Ewropew li jħaddem il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Il-bniedem huwa John Zammit, l-editur politiku tal-medja tal-Partit Nazzjonalista. Ix-xogħol tiegħu iżommu impenjat f'ħidma għall-Partit Nazzjonalista, iżda ċek fl-aħħar tax-xahar qed joħroġ mill-Parlament Ewropew. Biex titħaddem din is-sistema tintuża l-membru tal-Parlament Ewropew Therese Comodini Kakija li minn fondi Ewropej toħroġ l-eluf ta' euro biex John Zammit ikun jista' jaħdem għal Simon Busuttil. Comodini Kakija hija fdata ferm minn Simon Busuttil, tant li fdaħħa bil-kitba tal-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista u issa se toħroġ għall-elezzjoni ġenerali. John Zammit ikun involut fil-laqgħat ta' strateġija filwaqt li jikkoordina il-messaġġ politiku tal-partit. Bħall-iskema tal-kiri tal-uffiċini din hi xi ħaġa li mhix permessa bil-fondi Ewropej u fejn ġrat f'pajjiżi oħra ittieħdu passi mill-iktar serji. L-investigazzjoni tal-kulħadd tikxef kif Therese Comodini Kakija tniżżel il-John Zammit fl-accounts uffiċjali tagħha għax ma tistax tagħmel mod ieħor, iżda mbagħad ħbietu minn fuq is-sit elettroniku. Saħansitra f'dokumenti uffiċjali li kulħadd għandha kopja tagħhom, John Zammit jidher bħala impjegat tal-Media.Link, iżda mbagħad għandna wkoll il-provi li ċ-ċek fl-aħħar tax-xahar joħroġlu minn Therese Comodini Kakija. Imkejjen fid-dar ċentrali qalu lil kulħadd li John Zammit ilu għal dawn l-aħħar 4 snin bħala id-del tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, l-aktar fil-mod ta' kif il-kap nazzjonalista għandu jwassal il-messaġġ politiku. Dawk li jafu li Simon Busuttil għalunna li minn meta Busuttil inħatar kap u fit-tielet solar tad-dar ċentrali naqat miegħu wkoll John Zammit, il-lingwaġġ politiku ta' Busuttil inbidel u sar wieħed estrem ħafna. Is-sorsi tal-kulħadd żiedu li John Zammit huwa magħruf ħafna għal-lingwaġġ kattiv, aggressiv u mimli ħdura partikolarment fil-konfront tal-politiċi u partitarji laburisti, mhux inqas ta' ex-nazzjonalisti li naqdu fil-moviment ta' Joseph Muscat. Dan it-ton u lingwaġġ ta' John Zammit jużah kuljum fl-editorjali li xandar fuq ir-Radju Nazzjonalista. Il-Gazzetta kulħadd ikkonfermat ukoll li John Zammit huwa qrib ferm tal-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia fejn ta' spiss ikunu f'kuntatt ma' xulxin. Dan il-każ ħareġ wara l-ġimgħa li għaddiet kien żvelat fl-ewwel parti tal-investigazzjoni tal-kulħadd kif il-membri parlamentari Ewropej qegħdin jużaw spazji fid-dar ċentrali u jħallsu għalihom minn flus lill-Parlament Ewropew jgħaddihom għal anijiet oħra. Il-Prim Ministru sfida lil kap tal-Oppożizzjoni biex jitlob l-Uffiċċju tal-Investigazzjoni dwar frodi tal-Unjoni Ewropea, l-OLAF, biex dwar dan il-każ toħroġ il-verità. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni ilu ġimgħa jirrifjuta. L-iskema ta' frodi minn fondi Ewropej hija t-tielet waħda l-Partit Nazzjonalista li hija mdawra minn dubju l-legaltajiet. L-ewwel waħda kienet l-iskema ċedoli, warajha kien hemm l-invoices folos tad-DB u issa hemm din li tkompli titfa' dubji kbar dwar il-kondotta ta' Simon Busuttil fit-tmexxija finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista.